Dan huwa l-ewwel budget minn 5 għaliex qatt ma wedna kollox lil kulħadd f'daqqa, imma dejjem imxejna bi pjan. Fil-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif f'dan l-ewwel budget minn 5 ta' din il-leġislatura beda jitwettaq il-pjan Malta flimkien li fih 1000 proposta li jridu jitwettqu f'5 snin. Fil-kuntest ta' tema tal-budget, ċertezza u stabilta, Dr. Abela fakkar kif mi se tiżdied l-ebda taxxa, anzi se tingħata rifużjoni tat-taxxa lil kull ħaddiem. Kemm għajruna bihom da ċekkiet sal-bieraħ stess, Sur President, kemm qalulna li soppa msaħna, kemm qalulna li biex nixtru l-voti. Lil-ħaddiema ħaġa waħda ngħidilhom imma, is-sena d-dieħla elezzjoni mhux se jkun hemm, imma ċekk tat-tax refund se ssibuh ġo letterbox xorta. F'budget ieħor soċjali il-Prim Ministru semma lil familji li huma fil-qofol tal-miżuri mħabbra. Semma fost oħrajn iż-żieda fi Children's Allowance, iż-żieda ta' €9 għal kull wilt u laptop xejn għal dawk kollha li se jibdew is-sekondarja. Hawnhekk tkellem fit-tul dwar l-investiment fl-edukazzjoni. Se nibqgħu ninvestu wkoll fl-ogħla livelli edukattivi. Għalilna l-bieraħ Sur Kap tal-Oppożizzjoni diskors li qatt ma pretendejtu minnek illi aħna qatt maħmilna l-Università qal. Aħna l-lum Sur Kap tal-Oppożizzjoni ninvestu iktar mid-doppju illi kontu tinvestu intom fi żmiekom. U allura jekk skont bir-raġunament tiegħek aħna l-Università qatt maħmilniha. Intom li kontu tinvestu inqas minn nofs, x'kontu tagħmlu? Dan li barra illi nsemmi wkoll li żidna l-istipendji sena wara sena. Bl-istess mod dan il-budget jaħseb f'dawk li jixtiequ jixtru l-ewwel dar tagħhom. Filwaqt li elenka l-istess sħiħa ta' miżuri li daħħal Gvern Laburista fl-aħħar snin biex għen lil first time buyers, semma l-iskema ġdida ta' €10,000 f'10 snin għal min ikun se jixtri l-ewwel dar. Din nemmen hija skema li turi kemm dan il-moviment huwa mimli idejat li jistgħu jagħmlu differenza pożittiva u tanġibli fil-ħajja tan-nies. Din l-iskema eluf ta' familji ġodda se jingħataw sosten ieħor b'saħħtu mal-ħafna li daħħalna fis-snin li għaddew. Għax irriduhom iva jkunu f'pożizzjoni tajba li jibdew il-ħajja ġdida tagħhom. Għalhekk magħna kulħadd jaf fejn qiegħed. Bil-miżuri kollha mħabbra dan huwa budget ieħor li jaħseb f'kulħadd li ħossib il-kwalità tal-ħajja ta' kull ċittadin, irrispettivament milli ma faxxa tas-soċjetà ikun ġej.